Huma 80 il-każi ġodda pożittivi reġistrati fl-aħħar sigħat bl-ammont ta' persuni rikoverati fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei issa tela għal 5. Żieda sinifikanti jekk kif għal dawn l-aħħar jiem kien hemm biss pazjent wieħed jew 2 rikoverati fl-ITU. Fuq nota pożittiva bejn is-Sibt u l-Ħadd fiequ 214 il-persuna bil-każijiet attivi issa niżlu għal 1713. Fl-aħħar sigħat fortunatament ma kien hemm ebda fatalità kawża tal-COVID-19 bin-numru ta' vittmi jibqa' dak ta' 423. Min informazzjoni maħruġa mill-Ministeru tas-Saħħa sar magħruf li fl-isptar bħalissa hemm 32 pazjent li qed jingħataw il-kura. Dan fil-waqt li mill-94 każ irrappurtat is-Sibt l-età medja kienet dik ta' 38 sena. Intant qed ikompli għaddej it-tilqim kontra dan il-virus hekk kif sal-ħadd filgħodu 382,255 persuna kienu mlaqma b'mod sħiħ. Intant l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu l-MTA ħarġet ir-regolamenti ta' 3 avvenimenti popolari tal-massa li ser isiru f'Settembru li ġej. Dawn jinkludu li dawk il-persuni li huma mlaqma b'mod sħiħ biss jistgħu jattendu għal dawn l-avvenimenti. Il-maskri għandhom jitlibsu fit-dħul waqt li n-nies ikunu fil-kju u jitneħħew biss waqt li jkunu bil-qiegħda u għandha tinżamm id-distanza soċjali waqt li n-nies ikunu qegħdin jistennew biex jidħlu. Fir-rigward tal-bubbles hemm żewġ għażliet tal-organizzaturi, bubbles b'massimu ta' 330 persuna b'distanza ta' 2 metri bejn kull grupp, jew bubble ta' 250 persuna u distanza ta' 4 metri bejn kull grupp. Kull bubble ikollha xadba għalija, kju għalija, kif ukoll mobile toilets għalihom.